In-nuqqas ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol baqa' l-ikbar u ġieħ ta' ras għan-negozji żgħar u medji f'Malta. Dan joħroġ mill-aħħar stħarriġ tal-Kamra tal-SMEs li ħares lejn is-sentiment tan-negozji fit-tielet kwart tas-sena. 46% tan-negozji wieġbu l-akbar sfida tibqa' nuqqas ta' ħaddiema l-ogħla persentaġġ sa mill-aħħar kwart tal-2024. Kulħadd irid in-nies. Ġifier u di tifhimha. Fejn hawn l-iktar bżonn ta' nies? In ġenerali, x'kien issemmi ovvjament ir-retail, kullu kienu tikber, id-domanda tikber. Ejja nkunu onesti li d-domanda qed tikber Malta, ġifieri il-volum ta' negozju u ta' kollox qed jikber. Elli ma qed jikber trid iżżid il-ħaddiema. Fl-istess waqt 36% tan-negozji qalu li żieda fil-popolazzjoni hija l-akbar sfida tal-pajjiż. Il-President tal-Kamra tal-SMEs Paul Abela qal li hemm bżonn ta' aktar impenn biex jinstab bilanċ bejn tħassib fuq il-popolazzjoni u tkabbir ekonomiku. Ngħidu isma' ħankomplu din l-ekonomija li għandna imma binqas nies. Issa binqas nies ħadd ma qed jgħid isma' għandek 4 nies u neħħi wieħed, aħna qed ngħidu dak l-4 l-inqas jekk kien irid inkabbar sa nkunu kapaċi bl-investiment li nkunu għamilt u l-tax rebates li jkun tal il-gvern li jiena investejt, jinbihom nista' dawk l-4 min nies inkabbar il-negozju tiegħi mingħajr ma nimpjeg iktar nies. Is-Sur Abela qal li fil-waqt li huwa importanti li l-Gvern jikkontrolla min dieħel fil-pajjiż, staqsa jekk l-iskrutinju li qed isir u xi tawwal il-proċess. Argumenta li l-Gvern jista' jħabbar miżuri soċjali jew żidiet fil-pensjonijiet għax l-ekonomija qed tikber u magħha id-domanda għax-xogħol. Mill-istħarriġ ħareġ ukoll li 66% qalu li l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni il-ħażina, 4% inqas mill-aħħar stħarriġ. Minkejja dan il-President tal-Kamra tal-SMEs esprima ottimiżmu għal-futur. Ix-xejra hija tajba, inti kull negozju inti tħossu inti sejjer il-qoddim jew inti sejjer lura. Il-maġġor parti kulħadd sejjer il-qoddim. Id-domanda qed tikber. Żieda oħra ta' 4% kienet fost dawk in-negozji li se jinvestu fit-12 xahar li ġejjin. Il-maġġoranza jew 54% mhumiex ċerti fil-waqt ta' 25% wieġbu fin-negattiv.